Tnieda uffiċjalment il-Valletta Green Festival għal din is-sena fejn Pjazza San Giorgio inbidlet fi ġnien b'żewġ funtani tal-ilma, siġar kbar, mijiet ta' arbuxelli u eluf ta' fjuri kuluriti. Din hija 11 sena konsekuttiva li nħoloq ġnien fil-qalba tal-kapitali. Ma' TVM News id-disinjatur tal-ġnien Melo Balzan qal li l-ġnien huwa msejjed fuq il-ħolqien ta' spazju adattat għal mixi u rilassament li jistieden il-viżitaturi biex igawdu natura. Għaw xi 13,000-15,000 fjura u għaw il-komplementi ġu kolla siġar kbar. Għaw xi 70 siġar maturi vordi, kif qed tara, kull waħda fiha 3-4-6 metri vordi riolin għandhom ammont snin tal-kbir qawwi vordi fuqhom u anke loġistika tagħhom biex daw jiġu trasportati ma ġihomx ħsara, il-location, siġar li huma tajbin għall-ambjent ta' pajjiżna. Iċ-chairperson tal-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta Jason Mikallef qal il-ġnien ser ikompli jżid il-kuxjenza ambjentali fil-poplu. Ġnien li d-diżin tiegħu ikun naturalment mimli passaġġi fejn wieħed jirrilassa, jimxi. Xtieq sinċerament kemm nixtieq li dik ix-xewqa naqtaħħal dak kollha l-miet kollha li jgħidulna ma ħalluha għal dejjem għax dik il-kelma bil-Malti. Impossibbli. Impossibbli għaliex Pjazza San Giorgio tilqa' fiha numru sostanzjali kbir ta' attivitajiet. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali Owon Bonici qal il-Valletta Green Festival iżewweġ flimkien l-arti, n-natura u l-komunità sabiex jinħolqu spazji miftuħa fil-kapitali. F'dan il-festival ser jibqaddej sal-aħħar tal-ġimgħa d-dieħla ser ikun hemm diversi attivitajiet edukattivi għat-tfal u dak li qed isejjaħ bħala Eco Market li ser ikun fih prodotti sostenibbli u magħmulin lokalment.